Ikomplu jiżdiedu il-fatalitajiet kawża tal-COVID-19. Dan kif fl-aħħar 24 siegħa tilfu ħajjithom żewġ persuni oħra biex bekk l-ammont totali ta' dawk li sfaw vittmi ta' din il-pandemija issa tela għal 250. L-aħħar żewġ vittmi ta' dan il-virus kienu mara ta' 89 sena u raġel ta' 77 sena. Skont l-aħħar aġġornament il-każi attivi f'Malta u f'Għawdex naqsu għal 2646, dan meta fl-aħħar sigħat fiequ 211 il-persuna filwaqt li kienu reġistrati 119 il-każ ġdid ta' coronavirus. Dawn l-aħħar numri ħarġu minn fost ftit aktar minn 2500 swab test illi saru, ammont li jindika tnaqqis sostanzjali ta' testijiet meta kumparat ma' testijiet li kienu qed isiru fi ġranet preċedenti. L-istatistika turi li minn Marzu tal-2020 pajjiżna irreġistra total ta' 16,542 każ u li minnhom fiequ 13,646. L-awtoritajiet tas-saħħa ħabbru wkoll li s'issa ingħataw 17,767 doża tal-vaċċin għal kontra l-COVID-19 li numru żgħar minnhom jinkludi persuni li ħadu iż-żewġ dożi tal-vaċċin, filwaqt il-maġġoranza tagħhom kienu persuni li s'issa ħadu biss l-ewwel doża. Intant, is-sibt filgħodu is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gawci ħadet l-ewwel doża tat-tilqima għal kontra l-COVID-19. Fis-qarrija tħabbar ukoll il-pazjenti kollha fl-isptar Karen Grek li għandhom il-fuq minn 85 sena u li qed jirċievu kura ta' riabilitazzjoni, kif ukoll il-pazjenti tal-fuq minn 60 sena qed jirċievu kura fit-tul ingħataw l-ewwel doża tal-vaċċin għal kontra dan il-virus.